L-Aġenzija Project Green flimkien ma' entitajiet oħra għaddejjin b'eżerċizzju biex jiġu identifikati artijiet tal-Gvern li jistgħu jiġu żviluppati u fuqhom minflok isiru ġonna u spazji miftuħa għal pubbliku. F'intervista ma' TVM News il-kap eżekuttiv ta' Project Green Joseph Kuxkieri qal li dan l-eżerċizzju jkompli mal-ħidma li saret fl-aħħar xhur meta aktar minn 8,000 metru kwadru ta' art pubblika li setet tiġi żviluppata se tinbidel f'ġonna. Dawn l-artijiet jinsabu f'San Ġiljan, Ħallija, f'Ħallkirkop u f'Ħalluqa. Is-Sur Kuxkieri qal li l-proċess ta' diskussjoni mal-awtorità tal-artijiet biex aktar artijiet jiżdiedu ma' dawn it-8,000 metru kwadru għadu għaddej u jinkludi assessjar tal-art innifisha jekk għandix valur agrikolu jew jekk hemmx il-qbiela fuqha. Mistoqsi dwar il-ħidma li qiegħda ssir biex dak imħabbar jitwettaq fil-prattika, il-kamp eżekuttiv ta' Project Green qal illi l-proċess għaddej ġmielu. N-nies tekniċi tagħna ovvjament għamlu d-designs neċessarji u sottomettejna anke l-applikazzjonijiet mal-Planning Authority u nista' ngħid issa wasalna f'punt li invaraw anke l-proċess tal-procurement mit-tendering process biex imbagħad jibdew ix-xogħlijiet. Jiġifieri għamilna avvanz pjuttost ġimxejna ħanejdu hekk brata maġla fil-proċess biex niddiżinjaw il-ġonna l-ġodda. Il-Gvern permezz ta' Project Green se jalloka total ta' 20,000 metru kwadru ta' art biex minflok tkun żviluppata tinbidel f'ġonna jew spazji miftuħa għal pubbliku.